Studenti li qed jistudjaw biex jiggradwaw bħala youth workers bdew jiksbu esperjenza ta' prattika fl-Aġenzija għaż-żgħażagħ. Dan grazzi għal ftehim bejn l-istess aġenzija u l-Università ta' Malta. B'hekk l-istudenti se jkunu jistgħu josservaw il-ħidma tal-youth workers maż-żgħażagħ fl-Aġenzija. Eventwalment l-istudenti se jkunu jistgħu jagħmlu l-prattika taħt is-superviżjoni tal-youth workers tal-Aġenzija għaż-żgħażagħ. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija żgħażagħ Mirjam Tewma spjegat kif din l-esperjenza se tkun utli ferm għaż-żgħażagħ meta jiggradwaw. U b'hekk l-istudent ma jkunx qed jagħmel prattika fl-għama ma għandu xi ħadd jagħtih gwida biex ikun jista' jitgħallem aħjar kif meta jispiċċa l-kors tal-università u joħroġ biex jaħdem ikollu iktar esperjenza ta' kif jista' jaħdem aħjar maż-żgħażagħ. Minn dan il-ftehim se jibbenefikaw ukoll iż-żgħażagħ infushom. Hija benefiċċju għaż-żgħażagħ li sa ċertu punt għandhom il-youth worker u għandhom l-assistent ukoll, jiġifieri mhux persuna waħda m'għandhom żewġ persuni u barra minn hekk dil-persuna hija żagħżugħa wkoll. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo wera s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim. Huwa qal li l-aqwa edukazzjoni hija meta l-università tidħol anke fid-dinja tax-xogħol bl-istudenti jgħixu fir-realtà il-karriera li qed jaspiraw li jaħdmu fiha.